A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtu merħba lil dawk kollha li qegħdin isegwuna fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni. Illum qed niċċelebraw din l-Ewkaristija, xtieli huwa xieraq li nofruha għall-Aziz Maħbub Arċisqof Emeritu Monsignor Paul Cremona li ħallina biex il-mulej ifittex idaħlu miegħu fl-għena ta' dejjem. Ringrazzjaw il-mulej tal-istess imħabba kbira tiegħu, tal-miltà tiegħu bħala raj tal-poplu tagħna u nirrikmandaw il-mulej. Fl-istess ħin Għek nitolbu wkoll inkomplu nitolbu għal dossija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej tieħi s-saħħa li jerġa' lura fil-mexja tiegħu bħala mexxej tal-Knisja Kattolika. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolbu fl-Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Inti triq li twassalna għand il-Missier Mulej Ħniena. Mulej Ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu Ħniena. Kristu Ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, Mulej Ħniena. Mulej Ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaħfrinna dnubitna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tħobb is-safa u troddunna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħeġġiġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabrika fl-emil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar fart tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jammar. Imbierek li bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma imħawla, beruqa imxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb li bniedem kollha erq u mħassra. Min jifhimha?
Jienu l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Flimkien. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblija, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħenjin dawk li jisimgħu l-kelma qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommuh sħiħ. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġelani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. L-għena tiegħu kien li kull jum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jixba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fih dan Abraham. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu b'fidbatijiet ħoroġ fart l-imwiet, refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ l-Abraham b'Lażru fih danu. U Alla leħnu qallu: Missier Abraham, ikollok nina minni u ibgħat il-Lażru jibiltar f'sebgħu fl-ilma ħalli itaffili n-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Qallu Abraham: Ibni, ftakar li tajjeb irċevejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lażru, il-ħażin irċevih f'ħajtu. Immissu hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li jint qiegħed bagħti. Barra minn dan, hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok missier ibagħtu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħoroġ. Qallu Abraham: għandhom il-Mosew il-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: le, missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham: jekk ma jisimgħux lil Mosew il-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-mulej Ġesu meta kien
irid juri xi ħaġa partikulari kien jirrakkonta parabola u permezz tagħha kien irid juri tassew messaġġ qawwi. U għalhekk kull dettall tal-parabola kollu s-sinifikat. Għandna din il-parabola illum ta' dan l-għani u l-fqir. L-għani li kien medi kontinwament fil-ġid tiegħu u fix-xalar, eċċetera, ġifieri kien medi bih innifsu u bid-dinja tiegħu. U ma jinteressax minn dak li kienet jiġri madwaru. U l-fqir li kellu isem, Lażru, u l-unika darba li bniedem jissejjaħ b'dak il-mod. Lażru li tfisser Alla jgħin. Ma kellu xejn. Kien jittallab mimli kollu dbatija, kellu bżonn min jgħinu ħafna. Ma kellu xiekol, kien mimli ġrieħi, eccetera. U kien hemm ukoll jissemma wkoll Abram li kienet l-leħen tiegħu kien qiegħed juri l-leħen tal-missier. L-għani medi fil-ħajja tiegħu ma jinteressaħ minn xejn iktar. U l-fqir f'dik is-sitwazzjoni ta' tbatija. Dak li kienet jirrakkonta Ġesu din is-sitwazzjoni kienet sitwazzjoni li kienet tinsab fis-sitwazzjoni tal-istorja li kienet jgħixu dak iż-żmien. Imma hija wkoll istorja ta' kull żmien. L-għani dak li huwa mimli bih innifsu, mhux bilfors għax għandu ħafna flus, imma tant huwa mimli bih innifsu, tant kollox irid għalih, egoista, eccetera, u jaħseb biss fih innifsu li huwa m'għandu bżonn lil ħadd laqas il-Alla. U l-fqir huwa dak li huwa mwarrab, dak li għandu m'għandux fuq ix jagħti m'għandux attenzjoni biżżejjed, huwa dak li huwa tifittex l-għajnuna għad-drittijiet tiegħu, għall-attenzjoni, għall-għajnuna li għandu bżonn, eccetera. Hija sitwazzjoni ta' kull żmien, ta' dawk li għandhom bżonn l-għajnuna. Hi importanti ħafna illi naraw din is-sitwazzjoni li aħna wkoll għaddejjin minnha. Narawha fid-dinja u narawha wkoll anki f'dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Aħna meta nħarsu lejn din is-sitwazzjoni, aħna attenti għal ħtiġijiet tal-oħrajn. Il-Papa Franġisku ma waqaf qatt sa mill-bidu tal-pontifikat tiegħu jiġbed l-attenzjoni u jgħidilna l-ħtieġa tal-attenzjoni għal fqar, għal dawk li huma batuti, dawk li għandhom bżonn l-għajnuna, dawk li qed ifittxu id-dinjità li jingħataw id-dinjità vera tagħhom, eccetera. Hemm ħafna attenzjoni li wieħed għandu jagħti. Aħna kemm aħna attenti għal dawn. Dak li ppreżentawna huwa il-wiċċ ta' Ġesu. Il-wiċċ ta' Ġesu fqir. Il-wiċċ ta' Ġesu li jistedinna. X'ġaralu dan l-għani? Kellu ċans, sakemm kien għadu ħaj il-fqir, kellu ċans li jibdel ħajtu. Għaliex għax Ġesu qed jippreżenta lilu nnifsu permezz ta' dan il-fqir. Qed iħabbat fuq il-qalb tiegħu. Imma hu baqa' ma tax każ. Aħna meta narfu din l-istedina attenti biżżejjed għandna qalbna miftuħa għal dawk li għandhom bżonn, qed nagħtu attenzjoni biżżejjed lil min jitlobna xi ħaġa, jew
jew attenti għal ħtiġijiet ta' xi ħadd li forsi għandu bżonn. Telefonata kellimtu, ħeġġixtu, entu, tajtu kuraġġ, għandu bżonn support. Aħna attenti għalhekk. Jew tant medijin fil-ħajja tagħna li m'għandna bżonn il-ħadd u ma jinteressana minn ħadd. Hekk nitolbu ħafna l-mulej illum biex matul dan ir-randan aħna naħsbu fuq dan il-messaġġ u jalla itina qalb illi tiġġedded, itina qalb li tiftaħ għall-oħrajn, li tiftaħ għal Ġesu li qed iħabbat fuq il-qalb tiegħek. Alla jbirek il-dawk li ħarsu l-kelma tiegħu f'qalb tajba u sinċira. Nitolbuh biex aħna nagħmlu l-frott billi nibqgħu sħaħ mal-kelma li tibdilna fil-qalb u fl-ispirtu fil-waqt li ngħidulu tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex il-Knisja ma tibżax tgħix u taħdem fost il-foqra u l-imwarbin fil-waqt li tkun leħel profetiku għal min ma jiswa xejn fajnejn is-setana nitolbu. Tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex l-organizzazzjonijiet volontarji ta' karità isibu l-appoġġ u l-għajnuna tal-komunità internazzjonali fis-servizz umanitarju li jagħtu biex tinqeret il-miżerja nitolbu. Tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex min għandu l-mezzi ħaddimhom għal ġid komuni ta' kulħadd u l-aktar ta' minnu sfruttat nitolbu. Tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex aħna nafdaw biss fil-kelma tiegħek u nqisuha bħala r-regola tal-imġiba kollha tagħna nitolbu. Tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Nagħmlu talba speċjali għal Dusija tiegħu il-Papa biex il-mulejja tieħ l-għajnuna kollha li għandu bżonn ħalli jerġa' jieħu saħħtu u għall-morda tagħna biex jisibu min jgħinhom u jaqaf magħhom nitolbu. Tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. U nitolbu wkoll għal maħbub Arċisqof Emeritu li ħallina Monsignor Paul Cremona biex il-mulejja tieħ il-glorja ta' dejjem nitolbu. Tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. U Alla, inti tifli l-moħħ u l-qalb għejn li msejknin biex ma nħorġux il-barra mit-triq tal-ħajja bi Kristu Sidna. Amen. Intolbu biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek qaddes mulej l-għamil tagħna ta' qima
biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna ta' tieba f'dan ir-randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej misir qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nraddulek ħajr. Inti għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jeqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejrata biex mirraj ħibati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda ma' dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof ġew li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar fil-qaddej tiegħek Monsignor Paul Cremona, takar li joġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kifu bil-mamudija mitfibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna li l-koll nitolbuk, għati li wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem, flimkien mal-Verġni mqadsom Malla Marija, ma' naġel tagħha San Ġusepp, ma' l-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka u ma' qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek ikulli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Ladda ħannix tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jtolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħati jaslim u l-għaqda li intrid fejn tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħid nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistidna l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla għamel dan is-sagrifiċċju li offrejnilek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li nwettquh bl-għamil tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. berikom Alla li sta kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni
kon bilaċis ejtuni na ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss se titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tars muttabtana l-Ħsejn u għafmana, glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jisma tal-tana u ġesu li twila tal-ina rtikum ridem bħanna. U ġesu tijaj jaffinna d-nubietna ħlisna minnar tal-infern u l-ġeneri u kollu speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħinna tijak. L-ewwel misterium ta' dawl ta' s-Sirtan Jesu Kristu tamet fi xmara Ġordan. L-sirna li jinti bismawit jitqaddas ismek, tiġi salt natek kulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħala ma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jisma tal-tana ġesu t-twila tal-ina u tikum ridem bħanna. U ġesu tija jaffinna d-nubietna ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fit-tini misterium ta' dawl ta' s-Sirtan Kristu wera minnu fit-tiex ta' kana. Sirna li jinti bismewiet jitqaddas ismek tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frutta ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi, libenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana ġesu li tuja tal-ina tkun bnidem bħanna. O ġesu tija jaffrinna d-nubitna ħlisna minnar tal-infern, u l-ġener l-erbiħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Tilet misterju minn tad-dawl ta' s-Sinjur Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ l-indima. Sirna li inti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi, libenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btan ġesu li t-wietarina li tikun bnidem bħanna. O ġesu tija jaffinna d-nubitna ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwiħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Firraba misterju minn tad-dawl ta' s-Sinjur Kristu tbiddel dim l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missijena li inti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħala ma naħfru lil-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-intijomna, għalik jismattab tan Ġesu li twietalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffirna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenel erbuħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn taħna tiegħek. Fil-ħames stermi tad-dawl, meta Sir Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missina li jinti bismewiti tqaddes ismek tiġi salt nagħtik kull ġetint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil-menu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik li lek najtu xaħna turufnati li teva, ilek t-nidu aħna li nibku nolfu dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela fukata tana daw għalajna dawk lajnejn tijok tal-ħnina,
Urina wara dan trufnament il-Ġesu frott-imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missina li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun it-tritint kif fissemek da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħala ma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnijak imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u lej il-Misriħ ta' dejjem. Id-dawk dejjem Jistuma jidrilhom. fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu ilqat tal-btana. Kristu ilqa' talb tagħna. Missir eternalla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinita qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om liżjed nadifa. itlob għalina, Om liżjed safja. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob Om għalina, tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob Xebba għalina, dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob Torri għalina, ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-midinbin. itlob għalina, Paraċ tal-imniktin. itlob għalina, Paraċ tal-immigranti. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnissa mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom malla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddija tijek muli għalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza Verġni u Glorjuża Marija inkunu meħlusin mid-dwejaq tissa. U ngawdu li nata dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba il-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int tlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern. Ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mijek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlanna grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe,
itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li imu mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Birek jitlu glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Om, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Birek Alla flaġi u l-qaddisin kollha tiegħu.